Times of Malta, il-Ministru Byron Camilleri insista li l-pajjiż qed jibbenefika mill-ħidma ta' Alex Danli fil-Libja f'dak li għandu x'jaqsam immigrazzjoni irregolari. Dan ifisser li b'mod mill-aktar sfaċċat Byron Camilleri qed jiġi qawwi ir-rapport ta' istituzzjoni ta' integrità bħal huwa l-uffiċċju tal-Ombudsman. Il-Ministru iħalli persuna li instabet ħatja ta' azzjonijiet razzisti propju tuħsib il-qasam tal-immigrazzjoni irregolari. Ir-rapport dwar il-ħabs sab evidenza ċara ta' razzizmu fil-konfront ta' priġunieri barranin taħt it-tmexxija ta' Alex Danli, fejn sansitra kien hemm min kien sforzat jinżel arkub teħ quddiem il-klib tal-pulizija u oħrajn imneżża minn ħwejjiġhom u mogħtija xebilma bil-pajp. U minkejja il-ħtija ta' degradazzjoni umana, minkejja l-instabħati ta' ksur ċar ta' rule of law ta' drittijiet fundamentali tal-bniedem, il-Ministru Byron Camilleri u l-Prim Ministru Robert Abela xorta waħda għadhom qed joħorġu għonhom għal Kurunell Danli. Ironikament, waqt li kien għaddej dan kollu, wara li kienu rrapportati xejn inqas minn 14 suwiċidju fil-ħabs frod dak li l-Ombudsman iddeskriva bħala fabbrika tal-ħażen, il-Prim Ministru Robert Abela lura fl-2021 kien insista li kellu fiduċja sħiħa f'Dalli. Iva għandi fiduċja fil-Kurunell Alex Danli u fit-tmexxija tal-ħabs. Fl-istess perjodu, Byron Camilleri meta dak iż-żmien kien mistoqsi x'kienet jistenna biex iwarrab lil Alex Danli u kien qallilna illi jimxi fuq il-fatti bir-riżultat illi baqa' sal-aħħar jiddefendih. Naċċa li ġifieri jkom dubieħ bħalissa. Jiena naħseb li kont ċar ħafna u nerġa' ngħidlek jien iddeċidi fuq fatti. 3 snin u nofs wara dawn il-kummenti, il-Ministru issa għandu l-fatti fideħ u xorta waħda qed jiddeċiedi li jibqa' jippremja lil Alex Danli. Għal-astant huwa ċar li il-ġudizzju kemm tal-Prim Ministru Robert Abela u tal-Ministru Camilleri huwa wieħed assolutament żbaljat u li b'mod ċar ir-rapport tal-Ombudsman iwaqqal kollox. Mistoqsi mit-Times of Malta u se jkun qed jixħed ir-riżenja tiegħu wara l-aħħar mismanagement tiegħu f'wosth lista twila fl-aħħar snin, Byron Camilleri ma weġibx. Bil-Partit Nazzjonalista u diversi NGOs qed jappellaw lill-Ministru sabiex jirriżenja immedjatament għalkemm sallum għadha tidwi d-dikjarazzjoni tal-Prim Ministru Robert Abela. Iva għandi fiduċja fil-Kurunell Alex Danli u fit-tmexxija tal-ħabs. Francesco Catania, Net News.